Fl-Italja, l-Prim Ministru Mario Monti rrifjuta li jieħu l-paga ta' Prim Ministru f'mument meta l-inċertezza ekonomika fil-pajjiż laħqet livelli rekord. Il-Prim Ministru Ingliż David Cameron ordna lill ministri tiegħu jaċċettaw tnaqqis ta' aktar minn 4,000 euro fis-sena u jħallsu kontribuzzjoni doppja biex ikunu jistgħu jibbenefikaw mill-pensjoni ta' ministri. One News kellem mal-professur Godfrey Perotta dwar l-impatt li dawn il-miżuri iħallu fuq iċ-ċittadini tal-pajjiżi rispettivi tagħhom. Għanna il-qawl bil-Malti, l-eżempju ikaxkar. Issa, il-mexxejja huma mexxejja għax supposta mill-kwalità jimmobilizzaw il-poplu lejn politika jew direzzjoni ekonomika li l-pajjiż ikollu bżonn. F'dawn il-pajjiżi l-argument huwa li hemm bżonn ta' awstorità, jew nkella biex ngħidha bil-Malti dil-kelma tqila ngħidula l-sikkar taċ-ċinturin. U sikkar taċ-ċinturin mhux żgħir ġifieri, li inti tissikka. Barra mill-Italja u l-Ingilterra, l-Slovakkja u Franza friżaw il-pagi tal-ministri tagħhom. Fl-Irlanda l-ewwel deċiżjoni tal-Prim Ministru Enda Kenny kienet ukoll li jnaqqas is-salarji tal-ministri. Al kuntrarju ta' dak li għamlu gvernijiet barranin fi żmien ta' inċertezza ekonomika, f'pajjiżna Lorenz Gonzitali lu nnifsu lill-kabinett tiegħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Deċiżjoni li l-Awditur Ġenerali iddeskriva bħala imbarazzanti u turija ta' governanza ħażina.